Il-vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna telgħu għal 399 kif l-aħħar sigħat raġel ta' 55 sena miet kaġun tal-COVID-19. Il-Ministeru tas-Saħħa konferma li r-raġel miet fl-Isptar Mater Dei. Bejn il-ħatti lajt u tnejn instabu 56 każ ġdid tal-COVID-19 bil-każijiet attivi issa niżlu għal 531. Aħbar pożittiva hi li fl-aħħar sigħat fiqu 73 persuna li swab test fl-aħħar sigħat niżlu taħt l-2000. Mill-Marzu tal-2020 law sissa kellna total ta' 29,279 każ tal-COVID-19 bl-ammont ta' persuni li fiqu mill-virus tela għal 28,349. Sal-ħadd ingħataw 215,700 doża tal-vaċċin b'59,032 minn dan l-ammont jingħataw it-tieni doża. Intant il-ħadd id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn fuq l-istazzjon laburista stqar li dalwaqt se jibdew jitnaqsu l-miżuri li ddaħlu fl-aħħar ġimgħat u li se tinfetaħ l-ekonomija għat-turisti imlaqmin. U għatenna li fis-sajf pajjiżna se jkun l-aktar pajjiż sikur fl-Ewropa u wieħed mill-aktar pajjiżi sikuri fid-dinja.